ikompli juħorġu aktar ħsarat fl-impjant il-ġdid tal-Power Station ta' Dallimara. Ma għan id il-deputat laburista ġew mitzi zvela li raġow feġġew ħsarat ġodda fl-impjant tal-BWSC. ġow mitzi għajt li jemħsana f-magna numru 6 u konsegwenza tek din kalla tintefa. Anki fil-diesel engine number 6 għam ħsara li jekun sederevoli, li weħt mestenniex minn magna ġdida u dinna tjinnegħal għven il-li Mux veru xej li għet għven, ta' hsara, u fil fatt il-qoddim u għet jizvela zaċ xiex saraħem. Madwar 15 ilu fil-parlament ġowmit sekin diġa zvel ħsara xsara tuħra fil-impjant il-ġita del imara Blenna Malta ti konferma biss wara liżammet skieta solut għal-jimsħax. Ftitta wara l-Prem-Ministru n-nifsu kien konferma u koll il-impjant il-ġita del -imara. saretlu ħafna ħsara. Mawa News ġo mit ħaq li minn wara li tkellem huwa fil-Parlament, żviluppaw ħsara ġodda li laqtu magna numru 6. Waqt li mal-Molta Today il-Gvern ċaħaddan, mittis ħaq li l-pajis ma jistaxib għajħallas tal-izbalji tal-Gvern. Mżon illi neġu t testijiet mil-bidu biex mux noqdu mbaħt wara neġu nibdow u neħlu bil-problemi kolla li jemmu jħel il-pajis għal-jom, għax il-pajis jħallas għal-jom, jekkur jem problemi naċċetom, ma nistux naċċetom, minna għardu nibdow il-testiet mil-bidu, affarijiet raffajet nasigur għalli joma kif si postan għandhom ikunu. Il-deputat laburista jakkużar il-gvern l-interessant bis li jahbi. Gvern muħu biex jahbi l-affarijiet u ma interessax il-pis li se fuq il-poplu. U għanki s-sigur taħna jtjek tal